Il Papa Franġisku għamel żjara sorpriża fil-kappella ta' Sidna Marija tal-Midalja Mirakuluża fibla tal-Bajda fejn hemm midfun l-ewwel qaddis kanonizzat Malti San George Preka. Il-Papa kien skedat tlietla fuq il-popomil fibla tal-Bajda iżda l-kap tal-Knisja Kattolika waqaf biex jagħmel żjara qasira fil-kappella iddedikata lill-fundatur tas-Soċjetà tad-Dottrina tal-Mużew f'pajjiżna San George Preka. Il-Papa akkumpanjat mill-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna u r-rettur tal-kappella Dun Kevin Schembri waqaf fuq it-tarax tal-bib prinċipali ta' din il-kappella u hemmhekk talab quddiem il-korp qaddis ta' San George Preka. Il-Maltin u l-Awċin ma baqgħux tura u għamlu minn din l-okkażjoni festa sħiħa. Ma nistgħux ma nsemmux it-tiżjin hekk kif it-toroq kollha minn kull fejn għadda l-Papa kienu mżejna u pakjati bin-nies. Santa Venra kiet imżejna biex tatmerħba xieqa lill-Papa Franġisku fejn mal-mument li qabeż l-arkata ta' Winja Kurt insema d-daqq ferriħi mit-nieqel tal-Knisja ta' Santa Venra. Il-banet u koll ħadu l-okkażjoni u ħarġu jdoqqu l-marċi u l-innijiet. Fejn laqda San Gejtanu selmet lill-Papa blindu tal-banda miktub mistur Mast Joseph Abela Scolaro. Ma li beda jidra għaddej minn Birżebbuġa, il-ħadd wara nofsinhar, il-folla miġbura bħal donno kellha furur fejn bdiet ix-xejjer u tajjeb f'kull wieħed. F'missaħ il-Knisja f'Birżebbuġa, il-Papa Franġisku sab diversi persuni fosthom tfal, ħafna minnhom bil-bnadar tal-Vatikan. Mod spontanju il-Venedriżi, il-Ħamrunisi u l-Birżebbuġin ħarġu l-valli tagħhom fejn il-Papa tefa' ħarstu fuqhom.